Il-ġilda mhijiex moda ġdida, hija materjali li jintuża mill-bniedem madwar 10,000 sena u dejjem kellu relazzjoni simbiotika mal-ħajja umana. Meta l-annimal kien jintuża l-ikel, il-ġilda tiegħu kienet tiġi trasformata f'għodda essenzjali biex tipproteġi mill-elementi, biex iġġorr, biex taħżen u biex toħloq sigurtà. F'Malta dal-użu huwa dokumentat sa mill-ewwel abitanti tal-Gżejjer, bit-tradizzjoni komplet tiżviluppa fi żmien ir-Rumani, meta l-ġilda f'Malta bdiet tiġi kummerċjalizzata fuq livell militari u industrijali, materjal funzjonali iżda wkoll wieħed ta' valur. Illum minkejja l-użu mifrux tagħha fil-moda, il-ġilda vera saret minoranza, kif spjega Keith Caruana, illi telaq mix-xogħol fl-armata flimkien ma' tfajla tiegħu sabiex jiddedikaw ħajjithom għall-ġilda. Meta ngħidu ġilda vera, jisu 10% biss ta' madwar ta' tessuti kollha fid-dinja huma ġilda. Minn dawk l-10%, 1% biss li hija ġilda veġitali. Li tkun ġilda vera, ovvjament ġilda vera teżisti ħafna kwalitajiet, hemm ġilda vera so to say li nistitfawla ħafna plastik fuqha u chromium li xorta tkun ġilda vera, imma tkun hemm plastik fuqha li toqtli l-pori ma tibqax tieħu nnifs. Qal li hemm diversi metodi kif tara f'ġilda vera. Tista' ddeħħal ftit dufrejk u tara daqsxejn jekk il-ġilda beqgħet jekk il-marka beqgħet hemmhekk jew le. Hemm ħafna metodi forsi minn mar f'pajjiżi tal-Nord tal-Afrika jgħodu jaħarquha bil-lighter, hemm ħafna metodi. Ovvjament ma jfissirx m'hemm l-ebda metodi li huwa ovvju mal-ewwel. Għax ovvjament illum tant hemm kimika differenti tintuża fuq il-ġilda li huwa daqsxejn diffiċli. Ovvjament ir-riħa ħafna drabi hija waħda mill-indikazzjonijiet ukoll. Spjega li l-frażi genuine leather ġieli tista' tqarraq. Jien nista' naqbad il-biċċiet ta' ġlub dawn hekk nitfuħħom niggrindjhom kollha u nitfa' ftit kollha u nitfa' l-grinding fuqha u dik tgħidula real leather ukoll jew genuine leather li ma tfisser xejn. F'post artiġjanali tal-ogħla kwalità aħna naħdmu fuq full grain leather. Jiġifieri meta bniedem nisaqsi għal full grain leather qed nitkellmu li tintuża l-biċċa kollha tal-ġilda, l-biċċa ta' fuq fejn ġeneralment soltu jkun hemm is-suf sal-biċċa ta' isfel. Bħal kull ħaġa oħra, il-ġilda għandha bżonn il-kura. Il-kura tagħha tkun billi titfa' billi żomma b'mod lubrikata, b'mod naturali. Importanti ma tfawx prodotti li huma sintetiċi, speċjalment ta' bażi ta' petroleum, alright? Ħafna drabi bniedem iħoss ħaġa soft, jaħsibha li tajba l-ġilda ovvjament hemm kremi apposta, però huma bbażi ta' propolis, waxes differenti, huma affarijiet li l-natura tina. Illum f'postijiet bħal Belt u r-Rabat, il-ġilda qiegħda terġa' ssir parti mill-fibra kulturali tal-pajjiż. Nagħtu din l-esperjenza fejn għandna l-ħamlu tisfel u fuq jistgħu jitilgħu u jaraw l-affarijiet jinħadmu. Jiġifieri il-Made in Malta issa qegħdin jarawha. Fost il-ħafna prodotti li ħadem fuqhom Keith, hemm ħwejjeġ għal fashion shows, maskri għat-teatri, kostumi għal ġmal kbira u anke għal films. It-tir ta' Keith issa li jespandi dill-arti barra minn Malta.